Meta jiddikjara li qed jemmen il-verżjoni tal-Ministru Austin Gatt dwar l-iskandlu tal-loti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qed jippreġudika l-każ. Prim Ministru mhuwiex ċittadin kwalunkwe, mhuwiex ċittadin komuni, dawk id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru jistgħu jintimidaw, jistgħu jikkundizzjonaw u jista' jkollhom diversi influenzi. Waqt il-programm X'taħseb fuq One, Franco De Bono qal li bid-dikjarazzjonijiet tiegħu il-Prim Ministru qed iħalli lil Austin Gatt ipoġġi lilu nnifsu il fuq mill-liġi. Prim Ministru jrid joqgħod ħafna attent mid-dikjarazzjonijiet li qed jagħmel. Id-dikjarazzjonijiet li jagħmel. Isma' jien noqgħod bid-dikjarazzjonijiet li għamel Austin Gatt, xiġifieri mel Austin Gatt il fuq mill-liġi, int min int? Mel inti min inti? Jekk ħadd ieħor se jkun investigat, kif inti tiddeċiedi li Austin Gatt diġà ddeċidejt? Id-deputat Franco De Bono qal li l-Prim Ministru għażel li jinfluwenza dan il-każ minkejja li dejjem jgħid illi huwa jħalli lill-Pulizija tagħmel l-investigazzjonijiet tagħha. L-ewwel qal isma' jien noqgħod b'dak li qal Austin Gatt, imma mbagħad qal isma' ma rridx nitkellem ħalli ma nippreġudikax. Ikbar preġudizzju għamiltu. Hekk kellha qed tgħid isma' kulħadd barra Austin Gatt. Hekk qed tgħid. Din is-sitwazzjoni turi li hemm xi ħaġa sospettuża ħafna bejn Lorenz Gonzi u Austin Gatt. Persuna jisim Austin Gatt, illi għada Ministru sal-ġurnata mqazza tal-lum, il-Prim Ministru jiddefendi. Bil-barka tal-Prim Ministru. Bil-barka there is something very fishy, xbajt ngħid. There is something very fishy. Franco De Bono jgħid li l-iskandlu taż-żejt wassal għal xenarju li ħadd ma jista' jibqa' jiddefendi. Għadna għaddej jinbija li nagħlqu il-Power Station tal-Marsa li la tkun inweda xi 20 sena. Ma tistax tiddefendihom. Il-fatt li għandna Power Station taħdem bil-heavy fuel oil, ma tistax tiddefendiha. Skandli bħal dawn qed jinqalgħu għaliex f'pajjiżna baqgħu ma ddaħħlux il-liġijiet tal-whistleblower u tal-finanzjament tal-partiti politiċi. Hemm min għandu l-interess tajjeb illi jibqa' jsaltanu. Il-liġi tal-finanzjament tal-partiti għal min forsi. Għalfejn ma daħlix pereżempju. Għax hemm forsi jien naf hemm min qed jakkwista. Ma nafx. L-Whistleblowers Act, għalfejn. Ma nafx. Il-Partit Nazzjonalista illi fil-passat tant kien jitkellem dwar il-ġustizzja illum m'għadux jintaraf isostni Franco De Bono. Jiena ngħid il-Partit Nazzjonalista m'għadux jinaraf x'inhu t-twemmin tiegħu. Jien għadni nemmen fit-twemmin nazzjonalista, però dan il-partit m'għadux jemmen. Il-partit m'għadux jemmen. Ħafna nazzjonalisti li telqu mill-partit għaliex għax m'għadhomx iħossu li l-Partit Nazzjonalista huwa d-dar politika tagħhom. Jitkellem ukoll dwar il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Wara li sar Simon Busuttil il-Viċi Kap, il-ħaqna il-Partit Nazzjonalista laħaq verament il-qiegħ. Jien naħseb għandu jsib triq din jituża u jirreżenja llum qabel għada da. Għax dal-għodu kont qed nitkellem anke ma' nies nazzjonalisti li għadha kull xkien jiftaħ ħalqu da. Qed jaqgħad ċajt. Id-deputat Franco De Bono temm billi ddikjara li pajjiżna huwa ta' kulħadd u mhux ta' min qed jagħżel li jimponi lilu nnifsu fuq il-poplu Malti Wawxi. Il-poplu irid pajjiżu lura. Għax dal-pajjiż mhux ta' żewġ ministri għax għandek kun jomok għax għandek missierek jew għax inti imponi ruħek bħal Austin Gatt, jimponi ruħu jibqem. Tajjeb ma jridx jitlaq akkosta kollox kważi poġġi lilu nnifsu fuq mill-liġi. Dal-pajjiż huwa ta' kulħadd.